Żewġ plejers jew 4 plejers, ballun u mejda apposta. Huma il-fatturi ewlenin tat-tekbol. Sport ġdid u fuq kollox Federazzjoni Internazzjonali tat-Tekbol illi taf il-bidu tagħha ftit tal-ġimgħat ilu f'Budapest. U għall-ewwel darba tekbol f'pajjiżna waqt il-preżentazzjoni uffiċjali mill-President tal-Federazzjoni Internazzjonali Gabor Bozangi kif ukoll minn Viktor Hujar, direttur tekniku u membru tal-Bord Eżekuttiv illi spjega ir-regolamenti pjuttost sempliċi tat-tekbol, il-mod kif kull set jiġbor fih 12 punt u l-mod kif service jinbidel ma' kull 4 punti. Tekbol jista' jintlab kemm player kontra player kif ukoll permezz ta' doubles. Mit-twaqif tal-Federazzjoni Internazzjonali sa' issa issieħbu xejn anqas minn 25 pajjiż u t-tama tal-istess federazzjoni huwa illi fil-futur immedjat ikun hawn ukoll l-Assoċjazzjoni tat-Tekbol hawn Malta. L-ewwel pass diġà sar mill-Federazzjoni Internazzjonali ma' Tommy Gingell b'esperjenza vasta fil-futsal kif ukoll ma' Laszlo Ħażoġi illi ilu fix-xena tal-futbol f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 8 snin. Waqt il-preżentazzjoni attenda wkoll il-plejer Brażiljan ta' Naxxar Lions, Yuri de Jesus Messias, illi ta' il-fema tiegħu kif dan l-isport jista' jgħin lil kull plejer kemm f'dik li hija teknika kif ukoll għal preparazzjoni fiżika. F'Ġunju ta' din is-sena għandha tkun organizzata l-ewwel edizzjoni tat-Tazza Dinja tat-Tekbol fejn għaliha ikkwalifikaw 20 pajjiż. Il-finali għandhom isiru f'Budapest fl-Ungerija.